27 volontier ħallew Malta l-ġimgħa filgħodu biex jibdew mixja twila ta' 115 km li ddum 5 ijiem fil-Camino di Santiago fi Spanja. L-an primarju ta' din il-mixja huwa li jinġabru fondi biex titlesta it-tielet fażi ta' skola sekondarja fl-Etjopja għal madwar 700 student. Dan se jkompli jsaħħaħ l-aċċessibilità għal studenti Etjopjani li ma kellhomx l-opportunità li jkomplu jistudjaw u li issa se jkollhom skola oħra disponibbli. Biswit l-ajruport ftit sigħat qabel mal-volontieri qabdu triqthom lejn Spanja kmieni filgħodu One News tkellem mal-organizzatur Keith Marshall li ilu iktar minn 20 sena jieħu sehem f'dawn il-mixjiet u spjegalna ftit dwar x'qed tagħmel din l-organizzazzjoni biex tgħin lit-tfal fl-Etjopja. Qed nagħmlu Camino di Santiago 115 km f'5 ijiem. Lan huwa filantropiku beħsibna qed nippruvaw niġbru kemm jistgħu nkun flejjes lej proġett ġo Bonga ġol Etjopja. Libja nkunu ovvjament nagħtu ħajja aħjar lil mijiet ta' tfal. B'entużjażmu Marshall tkellem dwar kemmu kbir is-sodisfazzjon li jħoss meta jara li kważi 30 persuna qed jissagrifikaw parti minn ħajjithom biex jagħmlu differenza pożittiva fil-ħajja tan-nies fil-bżonn. Fatt li aħna irnexxina niġbru kważi 30 ruħ minn kull binarju tal-ħajja. Ħafna minnhom ma kinux ħbieb qabel u għamilna 6 xhur nitrejnjaw, nikkoordinaw fundraising events u daw x'naf jien. U hemm ċertu armonija anki titkellem ma' nies hemm l-enerġija li hija vera tajba u bija din nistgħu nużawha bħala pjattaforma lejn ġbir ta' fondi naħseb il-combination tagħhom avventura, filantropija u lan fl-aħħar mill-aħħar li aħna naslu biex nibdu dan il-proġett naħseb m'hemmx ħaġa isbaħ.